It-tqegħid tal-ankri u l-ispeċi aljeni huwa fost l-aktar li jagħmlu l-ħsara lill-bijodiversità tal-baħar bejn Malta u Sqallija. Dan joħroġ minn riċerka dwar żewġ żoni fil-baħar, fil-Grigal u l-Majjistral ta' Malta. Il-proġett bl-isem Harmony li qed isir f'kollaborazzjoni bejn Malta u l-Italja jinsab fl-aħħar stadji tiegħu. Il-bijologu Alan Deidun spjega l-importanza ta' dan il-proġett li permezz tiegħu l-Università ta' Malta setet tixtri apparat biex tiġi studjata l-ħajja fil-baħar fond ta' madwar 200 metru. Stajna wkoll anke nagħmlu ċertu xogħol fejn jidħlu l-alka, l-alka li hija speċi tant importanti qisha l-pulmun tal-baħar Mediterran fuq sikek tajjeb u fuq dak li ngħidulu ramel ħaj, il-Merl. Ġidaw tliet ambjenti li ma tantx nafu fuqhom. Il-professur Deidun spjega li tul ir-riċerka nstabu speċi aljeni li passew fil-Mediterran minħabba żieda fit-temperatura tal-baħar u l-ispeċi minnhom jistgħu jkunu ta' ħsara għall-alka. Daw l-għodot bħal dal-proġett tal-Italja Malta huma importanti ħafna min jagħmel riċerka, manka min jagħmel il-policies. Fl-aħħar mill-aħħar riċerka dem għas-soċjetà biex inwasslu biex nagħmlu policies u liġijiet, leġiżlazzjoni li huma iktar viċin iċ-ċittadin. Il-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia qal li l-isfidi bla preċedent li qegħdin jaffaċċjaw l-ibħra tagħna jitolbu azzjoni urġenti fuq livell nazzjonali, reġjonali u internazzjonali. Se jkun hemm monitoraġġ tal-ibħra tal-madwar biex imbagħad wieħed ikun jista' jara l-ekosistema kif qed taħdem, kif inillum il-ġurnata, kif ħanarawha fi żmien li ġej u bekk nkunu allura nistgħu nippjanaw fit-tul għaż-żmien li ġej. L-Awtorità għall-Ambjent u Riżorsi l-ERA hija waħda mill-imsieħba Maltin f'dan il-proġett. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.